l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fit-tieni jum ta' żjara statali fil-Ghana, l-President ta' Malta George Vella flimkien ma' martu Miriam żaru l-isptar Hope Exchange li nbeda u qiegħed jiġi ffinanzjat minn donazzjonijiet ġenerużi tal-poplu Malti, kif ukoll minn fondi mill-Gvern ta' Malta. L-isptar Hope Exchange beda jopera f'Ġunju tal-2016 u joffri kura klinika lil dawk fil-bżonn, jeduka lit-tobba lill-infermiera u lill-professjonisti tal-kura tas-saħħa, kif ukoll jisponsorja riċerka kollaborattiva avvanzata. Waqt li ringrazzja lil Mario Cappello li huwa l-President u l-fondatur ta' dan l-isptar u lil ħaddiema kollha għall-ħidma eċċellenti tagħhom ma' aktar minn 60,000 pazjent fis-sena, il-President Vella qal li dan l-isptar huwa sinjal kostanti tal-ġenerożità tal-poplu Malti. F'Kumasi il-President u s-Sinjura Vella kellhom udjenza mal-mexxej tradizzjonali tal-Ashanti fil-Palazz ta' Manħija. Il-President Vella nfassizza relazzjonijiet fit-tul u eċċellenti karatterizzati minn bosta żjarat u laqat ta' livell għoli matul is-snin. Waqt il-laqgħa l-President innota d-deċiżjoni tal-Gvern Malti li jiftaħ l-ewwel rappreżentanza diplomatika sub-Saharjana tiegħu fil-Ghana li tikkumplimenta l-viżjoni ta' Malta li tejjeb ir-relazzjonijiet u sħubija tagħha ma' pajjiżi Afrikani individwali u mal-Afrika kollha kemm hi. Il-President Vella l-mexxej tradizzjonali tal-Ashanti qablu li ż-żewġ pajjiżi huma interessati li jkomplu jsaħħu relazzjonijiet tagħhom. Il-President Vella spjega li Malta ħadet l-impenn sħiħ li tagħti priorità lil kuntatti bejn il-popli. Is-settur privat għal il-President Vella wkoll għandu kontribut xjati għall-iżvilupp u tisjieħ ta' relazzjonijiet bilaterali tagħna. Hawn spjega li bħalissa hemm aktar minn 20 kumpanija bbażata f'Malta li operaw fil-Ghana jew li esportaw lejha f'diversi setturi, prodotti tal-ikel, tessuti u oġġetti manifatturati u servizzi finanzjarji. Matul iż-żjara tiegħu fil-Ghana l-President Vella kien akkumpanjat minn Kita Tsopardi Tanti, segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni.